Mal-modija ta' żmien bosta jibdew jindunaw li għajnihom ma jibqgħux ta' seqer u jibdew jiċċajpru tant li tintilef il-vista. Dan hekk kif il-lenti naturali tal-għajn tibda tiċċajpar. Din il-kundizzjoni li tolqot lil bosta hija magħrufa bħala l-katarretti. L-operazzjoni li terġa' tagħti l-vista lill-pazjenti li jagħmluha hija waħda li tieħu biss ftit ħin u llum il-pazjent jerġa' jintbagħat lura d-dar dakinhar stess. Dan filwaqt li r-rata ta' suċċess illum hija għolja ħafna. It-tim ta' One News assista l-operazzjoni tal-katarretti fl-Isptar Mater Dei. Il-kirurgu tal-għajnejn, Mr. Franco Merċieqa, spjega kif l-operazzjoni tinbidel il-lenti oriġinali tal-għajn li tkun ittapnet. Il-katarretti għal-lenti ġolajn u għalhekk ikun kabru l-ħabba xeda wara l-ħabba u aħna nagħmlu inċiżjoni fuq l-għajn biex nieħdlu ġolajn u nneħħu il-kontenut tal-lenti nħollu l-qoxra tal-lenti naturali li fija nagħmlu l-lenti artifiċjali. Saħaq li l-operazzjoni llum ġiet iktar sempliċi fil-waqt li kważi l-operazzjonijiet kollha jkunu ta' suċċess. Dan iwassal sabiex iktar pazjenti jażlu li jagħmlu l-operazzjoni iżjed kmieni kif taqbad tifforma l-katarretta. Kienet battikata għall-pazjent u għalhekk dak iż-żmien kienu jgħidulhom ħalliha ħassir il-kataretta qabel ma tagħmel l-operazzjoni u għalhekk kienu ftit li jagħmlu l-operazzjoni. Illum il-ġurnata bil-riżultati huma ħafna ħjar, is-suċċess tal-operazzjoni hija ħafna akbar, nofru għall-pazjent aktar kmieni u għalhekk illum il-ġurnata la tuħu l-oppju, la torqod l-isptar. Mr. Merċieqa stqarr li llum il-ġurnata pazjent jista' jkompli bil-ħajja tiegħu normali mill-għada tal-operazzjoni, hekk kif antibiotiku li jiġi injattat fl-għajn fl-aħħar tal-operazzjoni ukoll inaqqas il-periklu ta' infezzjoni. Madankollu pazjent għandu joqgħod attent li għall-ewwel ġimgħa jevita li jħalli trapp jew ilma maħmuġ jidħol f'għajnejh. Illum din l-operazzjoni qed issir iżjed ta' spiss, mhux biss għaliex wara l-pazjent ikollu vista iżjed ċara, imma minħabba li l-lenti apposta li tintuża ġieli wieħed ineħħi l-bżonn ukoll li juża n-nuċċali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.